Is-sodda fl-isptarijiet illum bil-ftehim ma' VGH tiswa lill-Gvern daqs kemm kienet tiswih qabel, anke jekk il-Gvern mhux se jkun qed iħallas iżjed għat-titjib sinifikanti fl-infrastruttura u fl-apparat mediku li mistenni jirriżulta minn dan il-ftehim. Għamel dan il-fatt ċar il-Ministeru għas-Saħħa fi stqarrija li nħarġet b'risposta l-artiklu qarrieqi tal-ġurnalist Ivan Camilleri li der fuq The Sunday Times of Malta li fih prova jimplika mod ieħor. Il-Ministeru stqar li meta jiġi kkalkulat prezz ta' sodda jiddaħlu fiha s-servizzi kollha li jingħata l-pazjent. Għaldaqstant jiġi kkalkulat mhux biss kemm tiswa s-sodda u l-ikel għall-pazjent rikoverat, iżda wkoll kwalunkwe test meħtieġ, operazzjonijiet u mediċini fejn ikun hemm bżonn. L-ammont ta' kull sodda jinkludi wkoll il-pagi tal-ħaddiema. Il-pagi tal-ħaddiema jitħallsu mill-Gvern bl-ammont jerġa' jingħata lura lill-Gvern minn VGH. Dan jirriżulta wkoll minn ftehim bejn il-Gvern u l-unions rispettivi li jikkonferma li l-ħaddiema tal-isptarijiet se jibqgħu ħaddiema tal-Gvern u s-servizz għall-Maltin u l-Awċin se jibqa' mingħajr ħlas. Is-servizzi ġodda li bdew jiġu offruti u servizzi oħrajn li se jiżdiedu fix-xhur li ġejjin se jfissru spiża akbar, l-istess bħalma jiġri fl-isptar Mater Dei kull darba li jibda jingħata servizz ġdid. Il-Ministeru għas-Saħħa fakkar ukoll li l-kuntratti sħaħ bejn il-Gvern u VGH mhumiex moħbija. Fil-fatt jinsabu għand l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali għall-iskrutinju tiegħu. Kien propju il-Gvern stess li talab lill-Awditur jara l-kuntratti u mhux l-Oppożizzjoni, kif ipprova jgħid Camilleri.